the back press, for example, her high, ta' kif lajnuna li tajna bħala gvern fostom bil-COVID wage supplement u għajnuna toħra, ta'tom il-kuraċ li mux biss ma jħarsux li ma jkeċċux ħaddima, iżda jkomplu jħarsu li investiment. Illum hawnhekk ħabbarna investiment ġdid ieħor ta' 7 miljun euro fejn il-kumpanija issa ħad tkun qed tespandi wkoll fabrika ġdida ġewwa Abu Lebel fejn hemmhekk ħajkun qed jagħmlu prodotti ġodda u dan huwa investiment li ħajibda minn din is-sena sabiex eventwalment inkomplu naraw li nikkrejaw opportunitajiet u ekonomija ta' ġid għal kulħadd. Gutenberg kumpanija mimlija sfidi u meta tqis li kumpanija bdiet b'investiment ta' 250 euro biss 40 sena ilu. U l-lum edin f-post pal-dan fej kien jimpiegaw mitruħ u kellna turnover ta' aktar minn 10 miljon euro. Qatt ma sanifqu ninvestu għax dik hija l-kultura tal-kumpanija. U f'dan il-proċess bħalissa qegħdin proġett ta' investiment ta' 7 miljon euro maqsum bejn il-binja u makkjenarju. Dan huwa essenzjali għalina. Waħda li x'il-fabrika li qegħdin fiha hawnhekk f'altar xin laħqet il-kapaċità massima tagħha fejn jidħlu Magni mhux produzzjoni bħala Magni m'għandniex fejn qiegħdu iktar. Kif ukoll l-isfidi tal-ekonomija li għad tikber terġa' tiġi titlob u tippretendi li jkollok fabrika state of the art, standards għolin ħafna, u għal daqstan tħassejna l-bżonn li nibnu fabrika ġdida. Hemmhekk fejn jidħol il-gvern, hemmhekk fejn daħlet l-Indis li għal il-fabrika li kellna għajnuna biex aħna dejjem niżviluppawha. U apparti il-gvern vis-a-vis Indis biss, hemm ukoll pereżempju aġenzija oħra bħal Trade Malta li waqt li għajnuna biex niżviluppaw sisin sodi. Għal-fabrika, jgħinu anka kif niżviluppaw il-prodott u nbiegħu b'mod internazzjonali f'pajjiżi oħrajn. Ġvina grazzi għal Trade Malta, pereżempju, attendejt l-Expo, morna Trade Missions. Ġifieri naħseb li hemm pjan holistiku kif tista' tgħin kumpanija li jibda mill-bażi u mill-prinċipju ta' struttura sa kif għandek dbieħ. U dan kollu grazzi għall-għajnuna li tiżibhom il-gvern.